Gvern ġdid nazzjonalista se jpoġġi s-settur tas-saħħa fuq qudiemnet għaliex il-ħaddiema ħaqhom l-aħjar kundizzjonijiet possibbli. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li jagħmel għand l-MUMN fejn kompla jwassal il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Matul diskussjonijiet li saru Alex Borg fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-istudenti li qed jistudjaw għall-infermiera jingħataw paga minima nazzjonali bilan li aktar studenti jidħlu għal din il-karriera tant importanti. Huwa fakkar ukoll li gvern ġdid nazzjonalista kommess li jibni sptar ġdid f'Għawdex u jagħmel xogħlijiet infrastrutturali fl-Isptar St. Luke's u Keringrek. Għal din il-laqgħa Alex Borg kien akkumpanjat bix-Shadow Minister Stephen Spiteri, Ian Vassallo u Ivan Castillo. Kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif mal-MUMN kellu diskussjoni mill-aktar interessanti fejn tkellmu dwar dak li jeħtieġu l-infermieri kif ukoll wara tħassib għal fatt li kaġun tal-esplużjoni fil-popolazzjoni l-infermieri mhux ilaħqu mal-pressjoni li qed ikollhom fuqhom. Diskussjoni interessanti ħafna u ġifieri ħafna mill-ħsibijiet tagħna wkoll huma parallel u nsink mal-ħsibijiet tagħhom u mal-isfidi illi qed jaffaċċjaw is-settur tagħhom u għalhekk inħares il qudiem biex inkomplu nofru viżjoni illi hija wkoll qed toffri gvern alternattiv għall poplu Malti ħoġġu kollu. Apparti minn hekk huwa qal li mal-President tal-MUMN Paul Patch tkellmu dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw ta' kuljum u kif taħt it-tmexxija tal-gvern ta' Roberta Bela is-settur tas-saħħa spiċċa kompletament għal kubtieħ. Tkellimna wkoll fuq l-isfidi illi qed jaffaċċjaw fejn anke aħna bħala Partit Nazzjonalista ilna snin nitkellmu fuq l-isfidi li qed jaffaċċjaw u kif nistgħu ninċentivaw iktar Maltin ukoll u Għawċin jidħlu f'dan is-settur biex ikun iktar ukoll nurses u midwives Maltin li jkomplu jidħlu f'dan is-settur u jgħinu id-domanda li hawn x'illum nafu biżżieda fil-popolazzjoni kemm tefa' iktar peace fuq is-settur tas-saħħa, kemm tefa' iktar peace fuq il-healthcare professionals li għandna qudiemna u għalhekk irridu naraw li nkomplu nagħtuhom l-appoġġ u naraw li s-supply ta' midwives u nurses tkun kbira biżżejjed li tista' tindirizza r-realtà tal-lum. Illum il-ġurnata l-MUMN tirrappreżenta tal-anqas 5,000 infermier u din il-union dit topera fl-1996.